ħanraġu nduru għal Vanġelu ta' Mattew u ħanaqraw l-ewwel porzjon minn kapitlu 16. U resqu lejh il-Fariżej u s-Saduċej u biex iġarbuh talbuh jurihom sinjal mirakulus mis-sema. Imma hu jieġeb bil-qalilhom meta jsir flaxija tgħidu se jkun b'nazzi għax is-sema qed iħammar. U kmieni filgħodu illum se jkun maltemp għax is-sema iħammar u fosk. Tafu kif tiddixxernu bixxet is-sema, imma m'intomx kapaċi tinterpretaw is-sinjali ta' żminijiet? Ġenerazzjoni ħażina u adultera tiddomanda sinjal mirakulus. Imma ebda sinjal mu se jingħatala ħlief is-sinjal ta' Ġona. U ħallihom bekk u telaq. U d-dixxipi tiegħu marru għan l-oħra u kienu nsew jieħdu l-ħobs magħhom. Ġesu qalilhom ħarsu rwieħkom u qogħdu attenti mill-ħmira tal-Fariżej u s-Saduċej. Huma ddiskutew ma' xulxin u qalu għax ma ħadniex ħobs. Imma Ġesu konxju ta' dan qal: nies ta' fidi ċkejkna, għaliex qegħdin tiddiskutu ma' xulxin illi m'għandkomx ħobs? Għadkom ma tifmux u lanqas tiftakru l-5 ħobżiet tal-5,000 u kemm il-ġewla ġbartu, jew is-7 ħobżiet tal-4,000 u kemm il-qoffa ġbartu. Kif ma tifmux? Illi mhux dwar il-ħobs qedtilkom, imma qogħdu attenti mill-ħmira tal-Fariżej u s-Saduċej. Imbagħad fehmu illi ma qalilhomx biex joqogħdu attenti mill-ħmira tal-ħobs, imma mit-tagħlim tal-Fariżej u s-Saduċej. Din hija l-kelma tal-Mulej l-ħwa. Ejnu tolbu. Meta wieħed ikun irid jeħles mill-għadu tiegħu jasa biex jagħmel minn kollox biex jeqirdu. Anke jingħaqad ma' nies illi ma jħmilhomx u huwa rivali miegħu. Hawnhekk f'dan il-każ għandna l-Fariżej u s-Saduċej li kienu partiti reliġjużi dak iż-żmien illi ma kinux jaqblu bejniethom. Il-Saduċej kienu nies aristokratiċi jitħaltu mal-politikanti ta' dak iż-żmien, mentri l-Fariżej kienu aktar stretti u iffissati fuq il-liġi ta' Mosè. Frattant hawnhekk narawhom qegħdin jingħaqdu flimkien biex iġarbu lil Ġesu, biex b'xi mod jippruvaw jaqbduh u jkunu jistgħu jixluh b'xi difett fih. Allura naraw alleanza vulgari di tiġri spiss biex ix-xitan jeqret ix-xogħol tal-Mulej kapaċi jagħmel minn kollox, jaqgħad anke nies li huma kontra xulxin sabiex f'unità waħda jieħduha kontra l-verità. Kif Ġesu jitratta magħhom meta dawn talbuh li jurihom miraklu? B'mod dirett qalulu għamlilna miraklu issa stess qudiemna sabiex nemmnu fik. Ġesu kif tratta magħhom, hawnhekk għandna każ ta' Ġesu qiegħed jitratta ma' nies mitlufa. Nitgħallmu ħafna anke fl-evanġeliżmu tagħna kif aħna nittrattaw ma' nies mitlufa. Kieku aħna nippruvaw nagħmlu minn kollox biex dak li jkun niġbduh vera u nagħmlu divertiment u nagħmlu affarijiet jattirawhom. Frattant aħna maħniex msejħin biex niġbru il-mos. Aħna msejħin biex niġbru in-naċ mitlufa ta' dar Iżrael. U kif Ġesu jitratta magħhom propjament, iva jgħallimna. Meta talbuh dan is-sinjal mirakolus mis-sema. U għaw jieġeb il-qalilhom meta jsir flaxija tgħidu se jkun b'nazzi għax is-sema qed iħammar. Mela, Ġesu qiegħed ħajdu hekk fil-mira tagħhom. U nafu xi ħaġa ovvja. Issa jiena għaddejjin f'Mattew ħafna xhur. Illi Ġesu għamel għad kbir ta' mirakli. U dak qishom ma swew xejn għalihom. Iridu ieħor. Bħalli kieku għandna hawnhekk il-bniedem illi fin-nuqqas ta' twemmin tiegħu qed jiddomanda aktar meta diġà ngħatalu ħafna u għadu mhux sodisfatt.
bħal meta xi ħadd jifrixlek mejda ta' ikel bnin, tajjeb, u qed tistiednu biex jersaq, u dana terġa' tistiednu, u fl-aħħar jgħidlek biex tagħtini prova illi inti bniedem ġeneruż għatini loqma ħobs. Sorry, jien nifrixtlek mejda bħal din u trid iżjed aqqas bis-sersaqt. U din hija sitwazzjoni illi hawnhekk Ġesu qiegħed iħabbat wiċċu minnu. Irridu iżjed evidenza avolja dawn in-nies diġà ddeċidew illi anke jekk tingħatalhom aktar evidenza mhumiex lesti li jilqawha. Mhumiex lesti illi jilqawha. Ġesu kien diġà wettaq ruxmata mirakli, anke Nikodemu qallu aħna nafu li inti bniedem ġej minn għand Alla għax ħadd ma jista' jagħmel dawn is-sinjali jew il-mirakli li qed tagħmel inti jekk Alla ma jkunx miegħu. Għalieq trid tkun mqar ftit sinċer, ftit u tinduna illi il-Ministeru ta' Ġesu kien ministeru bl-approvazzjoni ta' Alla il-Missier. Jeħtieġu miraklu ieħor, però qal min mhux dispost illi jilqa' xhieda diġà offruta, mhux dispost allura illi jemmen ebda ammont ta' mirakli mhux se jkun suffiċenti. Għalhekk Pawlu jgħid illi il-qawwa t'Alla illum il-ġurnata qiegħda tintwera fix-xandir tal-Evanġelju. Fix-xandir tal-Evanġelju li huwa l-qawwa t'Alla salvazzjoni ta' kull min jemmen. U kif temmen fuq ix-xhieda mogħtija, fuq il-messaġġ illi inti qiegħed tisma'. Ġesu għallulu urina sinjal mis-sema. U Ġesu ħataf l-opportunità biex għallilhom ħarsu l-sema nnifsu. Is-sema nnifsu. Tajjeb, intom intelligenti biżżejjed illi meta tarawh qed iħammar fl-għaxija tajdu illum se jkun b'nazzi għax is-sema qed iħammar. U jekk min filgħodu ikun iħammar u temp fosk, temp qisu brumat, gris, tajdu llum se jkun mal-temp. Dawn kienu nies intelligenti biżżejjed illi fil-meteoroloġija kienu bl-osservazzjoni tagħhom tajjeb waslu għal konklużjoni li dejjem hekk jiġri. Anke mis-sirijietna għandna il-proverbju ma nafx tafuhx. Il-ħmura ta' filgħodu lest il-bejn fejn joqogħdu, u l-ħmura ta' flaxija lest il-bejn ma' tiġrija. Aħna bnedmin bravi. F'ħafna oqsma bnedmin bravi u intelligenti fil-meteoroloġija, fil-kirurġija u l-mediċina, il-bniedem għamel avvanzi kbar, vera? Fil-gastronomija li ħajjilek dak il-platt ta' petitus kok tal-prima klassi. Fil-lingwi nistudjawhom, il-lingwistika, l-grammatika, il-tlajna saħan sitra fuq l-qamar u morna fl-ispazju. Vera? Pero fejn imbagħad jitlu l-affarijiet t'Alla, il-bniedem hu ġidra. Ġidra tal-prima klassi u minix naġġibha. Dan huwa tajm tal-Bibja. Il-bniedem kapaċi javvanza fil-kultura, fix-xjenza, f'ħafna oqsma. X'in jiġi biex jifhem il-modija t'Alla mhuwiex kapaċi. Pawlu jgħid il-bniedem naturali, aħna kif niġu minn ġufomna f'din id-dinja, il-bniedem naturali mhux kapaċi jirċievi l-ħwejjex t'Alla għax huma mifhومin spiritwalment mingħajr l-Ispiritu Santu. Il-bniedem jista' jkun intellettwali, jista' jkun erudit, jista' jkun edukat, jista' jaqra s-sema u jinterpretaħ tajjeb, ma xi jiġi biex jiddixxerni jew jinterpreta s-sinjali taż-żminijiet. X'kien qed jiġri fi żmien Ġesu? Għandek raġel illi għamel l-ewwel 30 sena fl-oskurità, jaħdem ta' mastru daxxa, xejn speċjali. Mbagħad ħareġ jiprietka u jagħmel dal-mirakli u dawn il-mexxejja reliġjużi li suppost kienu l-krema tas-soċjetà. Tajjeb? Jgħidu m'inti qed tagħmel xejn speċjali, urina miraklu jieħu mis-sema. Taf kif tiddixxernu bixret is-sema imma m'intomx kapaċi tinterpretaw is-sinjali taż-żminijiet. Mela, il-bniedem meta jiġi biex jinterpreta is-sinjali taż-żminijiet
mingħajr l-għajnuna, mingħajr l-illuminazzjoni tal-Ispiritu Santu ma jasalx. Il-ħidma mirakoluża ta' Ġesu kienet xieda qawwija illi huwa l-Messija mwiegħed. Xi ħaġa tant ovvja illi min ma jilqaħiex ma kellu skuża. U allura Ġesu meta resqu lejh u qalulu għatina miraklu ieħor. Qed tifhem? Ġesu ra u nduna faċilment illi dawn in-nies ma kellhom skuża. Ma kellhom skuża u allura ma paxxihomx. Ma paxxiex il-kapriċċi tagħhom, le. Aktarx innotaw kif isejħilhom biex forsi iġibhom inse u jirrealizzaw kif kienu qegħdin jikkonfrontaw mingħajr ebda raġuni. Isejħilhom ġenerazzjoni ħażina u adultera. Nies illi mhumiex fidili li Alla, attwalment jekk hemm kelma tista' tiddeskrivjhom huma ħżiena. Huma nies ħżiena, ovvjament qed jilagħbuha ta' reliġjużi u ta' pass qed jinteressaw ruhom, Però Ġesu wara li qalilhom illi intom nies ħżiena u adulteri qegħdin tiddomandaw sinjal mirakolus imma ebda sinjal, ebda miraklu mhux se jingħatalkom li fis-sinjal ta' Ġona. U ħallihom bekk u telaq. Intaraw li għalilhom dak li kellhom bżonn jisimgħu u ma tomx dak li huma iddomandaw. Tom għal darb'oħra is-sinjal ta' Ġona, għalfejn għal darb'oħra. Il għaliex aktar kmieni fl-istess Vanġelu naraw kif grupp ieħor ta' nies f'Mattew 12 vers 38 naqraw illi weġbuh xi wħud mill-iskribi u l-Farizej dit-darba. U qalulu għallim, irridu naraw sinjal mirakolus minn għandek. Din hija ġraja oħra, okkażjoni oħra. Imma jġibu għalilhom ġenerazzjoni ħażina u adultera tiddomanda sinjal mirakolus. Tinnotaw x'qed jagħmel Ġesu? Qed jirrepeti l-istess tagħlim illi qed jagħti hawnhekk. Ġesu bħala għallim tajjeb kien jirrepeti. Għalfejn kien jirrepeti il għaliex ħafna drabi aħna ninsew. Il-memorja spirituali tagħna hija batuta u għandna bżonn nisimgħu l-istess tagħlim il-għalġak it-tagħlim huwa importanti. Innotaw kif qiegħed isejjaħ lis-soċjetà ta' żmienu, ġenerazzjoni ħażina u adultera. U dik hija proprjament il-ġenerazzjoni li qegħdin ngħixu fiha llum. Xejn differenti. Jiddomandaw sinjal mirakolus, frattant ebda sinjal mhux se jingħatala ħlief is-sinjal ta' Ġona l-profeta. Bħalma Ġona kien fżaq il-balena għal 3 ijiem u 3 iljeli, hekk se jkun bin il-bniedem. F'qalb l-art għal 3 ijiem u 3 iljeli. Ġifieri, Ġesu li kieku m'għamel ebda miraklu. Imma attwalment u storikament irxoxta mill-qabar mat-tielet jum kien ikun biżżejjed għalina biex nemmnu fih. Biżżejjed u ngħid illi biżżejjed. Frattant Alla tagħna jerġa' evidenza kontra evidenza. L-irġiel nineviti fi żmien Ġona, meta Ġona mar u pritkalhom 40 jum ieħor u Alla ħjeqred il-belt, mingħajr ma għamel miraklu. Il-messaġġ tiegħu kien vera qasir, teddida kien. 40 jum ieħor u Alla ħjeqred il-belt. L-irġiel innevitati hum fil-ġudizzju ma' dil-ġenerazzjoni u jikkundannaw għax nidmu bil-predikazzjoni ta' Ġona. Mingħajr ma raw xejn, nidmu. U l-Farizej baqgħu ma nidmux. Ġesu qal ara, hawn tinsab xi ħaġa akbar minn Ġona. Il-preżenza ta' Ġesu, is-Salvatur, kienet xi ħaġa wisq akbar minn Ġona. Allura, l-aħwa, rridu noqogħdu attenti illi fil-konfront tagħna man-nies li niltaqgħu magħhom, man-nies li nkellmuhom, noqogħdu attenti illi mhux huma jiddomandaw l-aġenda, mhux huma jgħidulna x'għandna nagħmlu. Aħna għandna mandat. Il-mandat tagħna huwa nippritkaw l-Evanġelju, nwasslu l-Evanġelju il għaliex dak li għandhom bżonn in-nies. Frattanti nies qed ifittxu il-kumdità, il-fejqan, li jaraw li jkunu divertiti, u dan huwa l-iżball, wieħed mill-iżbalji fil-moviment karizmatiku pentekostali. X'qegħdin jagħmlu dan nies? Ħafna minnhom ħutna fi Kristu,
Però qegħdin jiżbaljaw hawnhekk, qegħdin jippruvaw jagħtu lin-nies dak li qegħdin jiddomandaw. In-nies jgħidu l-fejqan ħa nippruvaw ntmuova anke jekk niffejkjaw għal ħaġa. Anke jekk mirakli nirrakkontaw x'mirakli qegħdin isiru fil-Filippini u fl-Indonezja. Imbasta nagħtu dan basta nippruvaw nissodisfaw il-kilba tan-nies mitlufa għal sopranatural. Meta mhumiex lesti li jaċċettaw dak li hemm miktub. Pawlu fil-Korintin jispjega b'mod tajjeb ħafna. Kapitlu 1 vers 21 fejn jgħidilna illi la darba fl-erf tal-Alla Alla iħares lejna u jgħid x'għandna bżonn. Fl-erf tal-Alla id-dinja ma sarix taf l-Alla permezz ta' erfa, bil-filosofija u bl-intelligenza tagħna ma sirniex nafuh l-Alla. Allura oġob l-Alla li salva l-dawk li jemnu permezz tal-bluwa tal-predikazzjoni. Dan huwa l-mandat tal-Alla jkollu nies illi kapaċi waslu l-messaġġ u l-kol kemm aħna xi ftit jew wisq kapaċi waslu l-messaġġ. Bix-xhieda tagħna, bit-testimonjanza tagħna, inwaslu l-messaġġ tas-salib. Għax ta' bilħaq l-lut jiddomandaw sinjali mirakolużi u l-Griegi jfittxu l-erf. U Pawlu qal maħna mhux ħantuhom dawk li qegħdin jiddomandaw huma. Għal kontrarju, aħna nippritkaw il-Kristu msallab. Ostaklu għall-lut u blu għal-ġentili imma għal dawk li huma msejħin emmi għal-biċċa xogħol. Dawk li huma msejħin, dawk li Alla jafu minn qabel. U li jridhom illi jitlu fil-patt tal-grazzja tiegħu sabiex jgawdu l-maħfra tiegħu permezz ta' Ġesu. Dawk li huma msejħin kemm għall-lut kif ukoll għall-ġentili, il-Kristu jsibuh is-seta tal-Alla u l-erf tal-Alla. Dan huwa il-mandat tagħna. Jekk wieħed ma jemminx fl-irxox ta' Kristu, ebda ħaġa oħra ma tikkonvinċih, ebda ħaġa oħra. L-irxox ta' Kristu għaffat dokumentat b'xhieda kotrana u llum in-nies jibqgħu jiddomandaw fenomeni sopranaturali meta aħna nafu u qatt ma ninsew din illi il-miktub u biżżejjed. Għaliex il-kelma tal-Alla hija qawwija u taqta bħal sejf b'żewġ tixfar. Għandna l-istorja li Ġesu rrakkonta darba fost l-oħrajn dwar wieħed fqir jismu Lazzru li miet u ttieħed mill-anġli fih dan Abraham u s-Sinjur ukoll miet u indifen u kif instab fit-tbatija fl-infern. Ġesu idaħlu f'konverzazzjoni ma' Abraham u Abraham jgħidlu niftakar li rċivejt il-wex tajba tiegħek matul ħajtek u Lazzru bl-istess mod il-ħżiena. Imma issa hawnhekk huwa mfarraġ u inti miġuħ. U għallu hemm dan id-dabien ma tistax dawk li qegħdin hawn jiġu jaqsmu għandna ħal oħra. U dawn li qegħdin hawnhekk ma jistgħux jaqsmu għandna ħal oħra. U allura il-Sinjur qallu nirrikjastak mela missier sabiex tibatu f'dar missier lil-Lazzru. Mela qed jiddomanda s-sopranatural. Kieku jmur lura bħala ħares, bħala fantażma u jidrilhom il-ħuti, għandi 5 ħuti għadhom fit-dinja. Ħalli jwissihom li ma jiġux huma wkoll f'dan il-post tat-turment. Imma Abraham qallu għandhom lil Mosè u l-profeti ħajsimgħu lilhom. X'qed jgħidu fi kliem ieħor? Għandhom il-Bibja. Għandhom il-Bibja. Ħajsimgħu mill-Bibja, m'hemmx għalfejn Lazzru jiġi bħala ħares u jikkomunika maħutek. Immu qal missier Abraham, għax jekk xi ħadd mill-imwiet imur għandhom jindmu. Dan huwa r-raġel, dan hija l-mentalità ta' nies illi tagħmel x'tagħmel magħhom mhux biżżejjed. Lesti li jirċievu kollox ħlief illi jindmu u jagħmlu l-Evanġelju. Abraham qallu jekk ma jisimgħux lil Mosè u l-profeti lanqas huma se jkunu persważi jekk xi ħadd jirxox ta' mill-imwiet. Ġifieri, f'termini umani, jekk m'intix kapaċi taqra l-Skrittura u temmina il-mirakli
ma jiswewlek xejn. Il-mirakli mhumiex intiżi biex inti jikkonvinċuk, biex iqanqlu il-fidi fik. Infatti, wara li meta Ġesu temm il-ministeru tiegħu u allura kien wasal biex imut għalina. Fi Ġwanni 12, Ġwanni jiġbor reżumé fil-qosor il-ministeru tiegħu. U jgħid hekk ara. Imma avolja Ġesu għamel daqstant sinjali mirakolużi qudiemhom, xorta waħda m'hemmnux fih. Qed nisimgħuha. Minkejja li tom u reġa' xorta m'hemmux fih biex titwettaq il-kelma ta' Eżejja l-profeta li qal sit. Min emmen ir-rapport tagħna u drih is-sit il-min kien rivelat, minħabba fek ma setawx jemnu. Għax Eżejja reġa' qal għamilhom għajnejhom u ebsilhom qalbhom sabiex ma jarawx b'għajnejhom u jifhmu b'qalbhom u jkunu mdawra u jkolli infejjaqhom. Irridu nifhmu illi iva hemm nies illi Alla b'ġudizzju fuqhom għamihom fid-dnub. Għax hekk ħaqhom. Għamihom fid-dnub. Mentri hemm oħrajn illi l-Ispiritu Santu jiftħilhom għajnejhom u jifhmu u jarfu illi Ġesu ta' Nażaret huwa ta' bilħaq is-Salvatur tad-dinja. Ġesu tratta mal-dewwa tiegħu imma wkoll imbagħad għadda biex iwissi lid-dixxipli tiegħu. Ġesu kien lest illi iċanfar imma wkoll iwissi lil ħbiebu. Meta marru għandna ħal-oħra, dawn id-dixxipli nsew jieħdu l-ħobs magħhom. Tafu intom illi huma jivvjaġġaw minn bert tal-oħra kellhom bżonn illi jieħdu l-provviżjonijiet biex ikunu jistgħu jieklu u l-bqija. U Ġesu qalilhom, ħarsu rwieħkom u qogħdu attenti mill-ħmira tal-Fariżej u s-Sadduċej. Iwissihom dwar il-ħmira. Il-ħmira fil-Bibja ħafna drabi tintuża bħala simbolu ta' ħażen. Pereżempju, Pawlu fil-Korintin, kapitlu 5, vers 6 jgħid tara. Mhux tajjeb il-ftaħir tagħkom, ma tafux li ftit ħmira tħemmer l-għaġna kollha daqsxejn ħażen fil-kongregazzjoni kapaċi jinfetta l-ħadd ieħor. Twissija serja. Tnatfu mill-ħmira l-qadima sabiex tkunu għaġna ġdida bħalma infatti intom għażmi għax ta' bilħaq Kristu l-Eid tagħna kien sagrifikat. U allura niċċelebraw il-festa mhux bil-ħmira l-qadima. Lanqas bil-ħmira tal-malizzja u l-ħażen, iżda b'ħobbs għażmu tas-sinċerità u l-verità. In-nies li kitbulhom dakinhar kienu jifhmuha sew din il-ħaġa. Il-Lut kellhom 7 festi. L-ewwel festa tas-sena kienet Lejt. Meta kienu jfakru l-ħruġ tagħhom mill-Eġittu. Mill-iskjavitu għall-libertà. U dakinhar kienu joqtlu ħaruf u idelku il-bibien bid-dem tal-ħaruf. L-anġlu qerriet meta jgħaddi u jara d-dem kien jibqa' għaddej. U dik baqgħu jfakruha minn sena għall-oħra. Ma dik il-festa tal-Eid, l-għada kien hemm festa oħra, il-festa tal-Għażmi. L-Eid kienet ġurnata waħda, il-festa tal-Għażmi kienet 7 ijiem. 7 ijiem fejn il-Lut kienu joħorġu l-ħmira kollha barra minn djarhom u jieklu ħobs għażmu, ħobs baħmi biex jiftakru li la darba huma l-mifdija tal-mulej. La darba huma salvati minnu, issa iridu jgħixu ħajja bla ħażen, ħajja safja għall-unur talla. U Ġesu allura meta qalilhom ħarsu ruħkom bil-ħmira tal-Fariżej u tas-Sadduċej. Ġesu pretenda li jifhmuha dil-ħaġa. Frattant ma fehmuhiex. B'mod vera naiv bdew jaħsbu illi għax ma ħadniex ħobs qed jgħid hekk. Tifhem, kemm għandna ħabta. U iva, anke dixxipli ġenwini ta' Ġesu, tajjeb, ikunu tgħallmu, però jew nirrealizzaw ma kunx tgħallimna biżżejjed. Ikun hemm ħafna affarijiet oħra li jeħtieġ nitgħallmuhom matul il-korsa, matul il-mixja tagħna. Il-ħmira tal-Fariżej u tas-Sadduċej. X'inhi?
Ġesu fl-aħħar qalilhom, anzi mbagħad fl-aħħar fehmu illi ma qalilhomx biex joqogħdu attenti mill-ħmira tal-ħobs. Imma mit-tagħlim tal-Fariżej u Sadduċej. Ġesu għalih it-tagħlim kien jagħmel differenza. It-tagħlim li ħareġ minn fommu qal mhux jien, mhux tiegħi, mod tal-missil li batni. Frattant kien qed joħodha kontra tagħlim, kien qed jesponi u jikxef tagħlim fals bimħabba. U ma rridx li n-nies tiegħu ikunu mdakra jew influenzati b'dan it-tagħlim. Ħanibdew il-ħmira tal-Fariżej. Il-Fariżej kienu magħrufa bħala tradizzjonalisti reliġjużi. Kellhom ruxmata invenzjonijiet reliġjużi tgħidli minn fejn ġabuha fil-Bibja, mhux mill-Bibja, kien hemm ir-rabbin, kien hemm missirietom milli ċertu użanzi bdew, ħxienu u issa saru sagri. Illi trid tosservhom bil-fors. Tifhem? Ivvintaw mal-Bibja vvintaw reliġjon għalihom infushom, tradizzjonalisti. Kienu jidrilhom li qegħdin josservaw il-kmandamenti tal-Alla, però invalidaw porzjonijiet kbar mill-kelma tiegħu. Ġesu wkoll f'Luqa 12 jgħid 12 vers 1. Oqgħodu attenti mill-ħmira tal-Fariżej li hi l-ipokrizija. Jgħidu stess x'inhi dil-ħmira. Il-Fariżej kienu fuq kollox nies ipokriti, kienu nies b'wiġbieħor, ir-reċtar reliġjuż. Alla ma jaħmlux. Alla ma jaħmilx ir-reċtar reliġjuż u kemm kapaċi ninfettaw il-xulxin b'dan it-tali reċtar. Il-Fariżej kienu esperti fih, li joqogħdu f'sali pit-toroq u biex jitolbu biex in-nies jaraw minn 4 toroq, mhux minn waħda biss. U meta jsumu ma jaħslux wiċċhom biex ikun ovvju illi qegħdin sajmin. Ħalli n-nies tfaħħarhom iċċabxbilhom. Ġesu qal ma jkunu tilfu meta tagħmlux bħalhom, anzi meta sumu dilku wiċċkom. Idru ferħanin biex il-premju toħduh mingħand missierkom ta' smawiet. Ġesu twissi kontra l-ħmira tal-Fariżej iffissati fuq l-estern, fuq dak li jidher. Darba Ġesu qabbilhom ma' qbran bajda. Il-qabar taħt il-kaptelli hemm it-taħsir u l-intiena vera ta' katavru qed jitħassar. Imma fil-wiċċ tiegħu kienu jbajduh. Kienu jbajdu biex jidher sabiħ. Ġesu qal il-Fariżej huma. Bot minna illi nittakru minn dan it-tip ta' ħmira, illi niffissaw fuq l-estern, fuq iċ-ċerimonji, fuq kif jidru l-affarijiet, mentri ma jinteressana xejn dwar il-kwistjoni tal-qalb. Meta Alla irid il-qalbna aktar minn kollox. Il-qalbna, ibni għatina qalbek. Din hija twissija pertinenti, twissija tot għalina illum ukoll. Għaliex tagħlim kontra l-iskrittura jew l-lim l-iskrittura huwa popolari immens illum il-ġurnata vera. Tagħlim kontra l-iskrittura faċli suppost narfuh. Meta jgħidulna bil-purgatorju, meta nafu l-Bibja ma semmi ebda purgatorju. Faċli. Imma meta tmur l-lim l-iskrittura, tagħmel affarijiet ekstra mal-iskrittura. Jridu nqogħdu attenti. Dik hija bħal ħmira fl-aġna illi tidher ammont żgħir imma aktar ma għaddi żmien dik il-ħmira tħemmer l-aġna kollha, tinfluwenza l-aġna kollha bħalma tagħlim fals fil-Knisja kapaċi jinfluwenza lill-Knisja kollha u jikkorrompi l-dusija tagħha. Ġesu issa wkoll dwar il-ħmira tas-Sadduċej. Is-Sadduċej ħafna drabi kienu, mhux ħafna drabi, dawn kienu assoċjati mill-qrib mal-Erodjani. Ġifieri, kienu nies illi jħobbu l-politika u jaħsbu li s-salvazzjoni hija fil-politika. U kienu nies aktar minn hekk illi kienu liberali. Dak li jidrilhom għandhom jaċċettaw mill-iskrittura jaċċettawh. Dak li forsi ma jogħġobhomx ma jaċċettawx. X'taħsbu intom? Meta pruvaw jirredikolaw l-idea jew il-verità tal-qawmien mill-mewt fl-aħħar jum tal-umanità kollha, Ġesu qalilhom intom tisbaljaw għax la tafu l-qawwa tal-Alla u lanqas tafu l-iskritturi mqazza.
Meta wieħed ma jafux l-iskrittu jew jażel minnhom dak li jogħġbu u jwarrab il-bqija. Dak huwa żball gravi. Il-Sadduċej kienu wkoll nies sekulari, nies tad-dinja, għalhekk kienu jħobbu l-flus u l-għana, għax għalihom l-għana u r-rikkezzi kienu sinjali illi qegħdin fil-favur ta' Alla. Il-faqar għalihom kien bħal pesta. Jew li titwieled b'diżabilità kienet xi ħaġa orribbli għalihom. Għalihom kienet did-dinja sekulari. Dak li ngawdu issa. Għaw kristjani hekk, kristjani. Illi għalihom ridu l-aħjar ħajja issa. Imdakra mill-ħmira tas Sadduċej li Ġesu wissina kontrihom. Huma wkoll nies xettiċi, is-Sadduċej kienu xettiċi. Kif jista' jkun li Alla jqajjem l-umanità mill-mewt fl-aħħar jum? Kif jista' jkun? Alla li ħalaq is-sema u l-art mhux kapaċi jqajjimna mill-mewt. X'redikolaġni. Frattan daw kienu nix xettiċi. Illum insibu nies illi tgħidulhom rajta l-istwa ta' Ġona, ktieb qasir fil-da. U meta taqrah il-ktieb kollu, qed intuna li huwa rrakkontat bħala history. Storja li ġrat. Imma jgħidulok xu mhux belat u balena. Tifhem mbagħad irremettietu wara 3 ijiem. Le dika isa simbolu, isa leġġenda biex tgħallimna. Frattan Ġesu stma bħala realtà. U qabbel l-irxox tiegħu li kellu jseħħ mal-fatt li Ġona dam f'żaq il-ħuta 3 ijiem u 3 iljeli. Jien ngħidilkom li min ma jemminx. L-istorja ta' Ġona jista' jgħid kemm irid li jemmen li Ġesu xoxta mill-mewt, mhux veru. Għaliex aktar faċli temmen l-istorja ta' Ġona milli temmen li Ġesu xoxta minn belli mwiet. Dawn il-Fariżej kienu libri pensaturi ngħidulhom aħna, forsi kelma xejn. Free thinkers bl-Ingliż, free thinkers, li jaħsbu kif ifettilhom huma. Tindaħallix, jiena għandi s-sistema tiegħi, jiena naħseb kif irrid, għandi l-intelligenza tiegħi, u mhux lesti illi ipoġġu jissottomettu ruhom għar-rivelazzjoni mis-sema, għal Bibbja mqazza. Allura bħala libri pensaturi llum ħafna nies hekk, ħafna nies huma illi jiena kif naħsibha jiena onest, sinċir, tifhem u allura m'għandix. Dawn il-Sadduċej, per eżempju, ma kinux jemnu fl-anġeli. Għalihom l-anġeli ma kinux jeżistu. Il-Fariżej kienu jemnu fl-anġeli. Laqas kienu jemnu fi spiritu jew fil-qawmien. Dak li jidrolhom huma. Xi ħmira perversa tkun din jekk naċċettawha. Jekk aħna maħniex lesti li noqogħdu għal dak li jgħidilna l-mulej, għavolja jidher diffiċli, għavolja jidher diffiċli. Diffiċli timmaġina f'moħħok kif Noe ġabar mill-ispeċi tal-annimali kollha ġo arka biex jinħelsu mid-dulluvju globali, dulluvju li kellu jiksel l-wiċċ tal-pjaneta kollha. Jaqbillek temmina għax qiegħda ċaru tont fl-iskrittura. ċaru tont. Temmen illi ix-xemx fi żmien Ġoswe damet ma tinżel 48 sija flok 24 sija kien hemm ġurnata ta' tul id-doppju. Jaqbillek temminna x'qiegħda fl-iskrittura. Jekk ma temminx tkun qed poġġi lik innifsek fil-kamp tas-Sadduċej u taħt il-kundanna ta' Ġesu. Ġesu jikkundanna nies bħal dawn u jgħidu li dawn bid-dubji tagħhom, bl-ipokrizija tagħhom ikunu qegħdin iħassru l-ħadd ieħor. U għalhekk Ġesu ħata fl-okkażjoni u wissa lid-dixxipli tiegħu. Għodu attenti minnhom, għodu attenti minnhom. U bħalma qal lid-dixxipli dakinhar Ġesu dak li qal huwa miktub joħta lina wkoll. Huwa ta' benefiċċju spiritwali għal niesu matul is-sekli. Fil-diskussjoni ta' bejnietom id-dixxipli qegħdin inkwetati u jisom mistħija għax insew jieħdu l-ħobs meta huma suppost kienu kienet responsabilità tagħhom illi jipprovdu għal sidhom mhux vera.
U Ġesu għalilhom ja nista fidiċ kejkna, għaliex qegħdin tiddiskutu ma' xulxin illi ma għandkomx ħobs. Nista fidiċ kejkna. Ġifieri dawna kienu l-istess nies illi ftit qabel kienu raw bajnejhom u parteċipaw f'miraklu trement illi Ġesu għamel. Illi tema kotra ta' ħanidu 15,000 bin-nisa u t-tfal. Biftit ħut u biftit ħobs tax-xejr. Imbagħad reġa' rrepeta l-istess miraklu ma' folla oħra f'okkażjoni oħra u reġgħu l-istess ħaġa u issa din kwetaw għax m'għandhomx ħobs. Jekk m'għandkomx ħobs, Ġesu mhux kapaċi jipprovdilkom u nnifsu x'qed jiġri hawnhekk. Ġesu qed jagħtihom dak it-tagħlimiet għax il-miraklu ma tagħlim ħaj ħanejdu hekk. Qed jagħtihom dak it-tagħlim u dak it-tagħlim mhux jidħol. Qed jaħbad mal-kaxxa ta' sidrhom u jerġa' jibbounce għal barra. Ħafna drabi hekk jiġrilna. Nisimgħu l-kelma, nisimgħuha waqt studji tal-Bibbja, waqt diskussjonijiet, waqt pritkar, naqrawha u xorta ma tidħolx. Għaliex? Nista fidiċ kejkna. M'aħniex kapaċi ninternalizzaw, nilqgħu fina il-kelma ħajja talla. Għadkom ma tifhmux xejdilhom Ġesu. Ok, kien hemm affarijiet li fehmu meta Ġesu saqsihom isma' fimthom dal-parabboli għadni u qalu iva mulej, fimnihom. Ġifieri, kienu li jifhmu aħna wkoll ma rridux nagħtaw qalbna, nifhmu ċertu affarijiet, però kemm għad fadal affarijiet x'nifhmu aktar. U kell xi ħasra tkun jekk aħna nibqgħu din it-tikketta fuq rasna intom nista' fidiċ kejkna. Il għaliex dak li nkunu qegħdin nisimgħu u naqraw mill-kelma mqazza Alla. Ma nkunux qegħdin nożżuh, ma nkunux qegħdin nimmeditaw fuqu. Għar minn kollox ma nkunux qegħdin nieħdu azzjoni fuq dak li smajna. Nieħdu azzjoni hemm illi l-kelma Alla tibdilna. Ġesu ma qalilhomx dwar il-ħobs. Ġesu kien għalliem tajjeb vera, ħanejdu huwa l-aqwa għalliem li għad der taħt il-kappa tax-xemx. Sikwit ma ftihemx Ġesu huma. Jgħaddi t-tagħlim tiegħu u sew id-disċipli kif ukoll id-dewa tiegħu jifhmuh il-kontra, jew jifhmu xi ħaġa totalment differenti. F'miħa waħlu, Ġesu ma kellux tort. Ġesu bħala għalliem u għalliem tajjeb, it-tort huwa fina. Aħna. Il-moħħ dgħajjef tagħna, in-nuqqas ta' rieda tajba biex nindmu u nabbandunaw it-tnub tagħna. Ta' kif ixkilna, ifixkel il-fehma tagħna. Ġesu sikwit tkellem bil-parabboli. Hawnhekk id-disċipla femmuh ħaduh litteralment ħobs li taġen u taħmi fil-forn. Kemm il-darba ġarek meta Ġesu darba qalilhom lin-nies jekk ma tiklux ġismi u tixorbu demmi ma jkollkomx ħajfitkom. U ma bdew iggergru ma' xulxin kif jista' tal-bniedem jagħtina ġismu biex nikluh, kif jista' jkun? Ġesu baqa' jispjegalhom għalilhom u x'inhu jekk taraw lil bniedem tira fejn kien qabel. U għall-ispirtu li għad il-ħajja. Il-kliem li għattilkom huwa spiritu ħajja. Żball li għamluh il-lum dakinhar, żball li qegħdin jagħmluh ukoll il-Kattoliċi Rumani sal-ġurnata tal-lum. Meta Ġesu tkellem ma' Nikodemu qallu jeħtieġilkom titwildu mill-ġdid, Nikodemu qallu jaqgħu qed tippretendi li narġa' nidħol f'ġuf ommi u nitwieled għat-tieni darba. Ħa nitolbu lil Alla biex jagħtina d-den u l-fema fil-ħwejjex tiegħu. Talba li Pawlu talaba lill-insara ta' żmienu, Filippin 1:9, il-Filippin qalilhom dan nitlob li mħabbitkom toktor aktar u aktar f'tarif sħiħ u kull disċerniment. Illi nkunu kapaċi narfu it-tajjeb mill-ħażin u nażlu t-tajjeb u nwarbu l-ħażin. Din hija il-triq qudiemna illi naċċertaw ruħna li l-Ġesu qegħdin nifhmuh u appena nkunu fimnieh ħaniġru u morru nibtuh. Ġesu huwa Salvatur f'kull sens
Salvatur billi iwissina kontra l-żball. Kontra l-żball fatali li ma taċċettax l-evidenza li Alla tak. Ġesu l-Fariżew u Sadduċej ċanfarhom u ssihom aħna. Kif qegħdin nieħdu it-twissijiet tiegħu? Ġesu mhux darba jew tnejn tkellem dwar l-infern. Fejn in-nar ma jintafiex u d-duda tagħhom ma tmutx. Nemmnu ta' bil-ħaq it-twissija. Nemmnu b'tal mod u manjera illi l-indiema tagħna tkun waħda qawwija u waħda kontinwa. Jew ninsabu arroganti u naħsbu li xejn ma ħajwaqqana u xejn ma jistalina. Kemm hu faċli naqgħu fit-trappoli. Pawlu lil Korintin wissihom qalilhom għalhekk mi jidhirlu li jinsab wieqaf fis-sod għandu joqgħod attent li ma jaqax. Jekk jidhirlek li inti sod, hemmhekk l-iżjed vulnerabbli. Hemmhekk l-iżjed dgħajjef. Jekk inti taħseb li tant avvanzajt u tant qawwejt fil-mulej, li issa ħadd ma jistalik, la x-xitan, la d-dinja, hemmhekk illi taqa'. Dik waħda. Ġesu wkoll għallim. Għandna bżonn it-tagħlim tiegħu, għandna bżonn il-verità, għandna bżonn illi moħħna jiġġedded bl-iskrittura mqazza. Li nibdew naħsbu l-ħsibijiet tagħna. Għandek imħabba u ġibda sinċira għal ħalib safi tal-kelma. Kemm tara importanti illi issir taf il-verità biblika, il-tarif spirituali li Alla jrid jgħaddilna. Jew għadek qed tfittex sorsi oħra ta' informazzjoni. X'qed jgħid dak, x'qed jgħid ieħor. Le, l-iskrittura hija dik li tħoll u torbot. Pietru jgħidilna neħħu mela kull malizzja u kull ħjiena u ipokreziji u għejriet kull diskors ħażin bħal trabi appena mwilda, tafu ta' x'jagħmlu, it-trabi appena li għadhom kemm twildu li ħarġu minn ġu fommhom. X'ikunu jridu jagħmlu? X'ikunu jridu jagħmlu? Għax jibku għal ħalib. Bħal trabi appena mwilda xen u ħalib spiritwali u pur sabiex bih tikbru fis-salvazzjoni. Jekk għamel darba doqtu l-sejtu tajjeb. Jekk inti qed tgħid narfu l-sejt u twajjeb miegħi ħafil id-nubieti. Evidenza ċara li danu minnu jekk inti bħal tarbija ta' twelid tixxennaq għal ħalib safi tal-kelma. Ma tkunx tista' tgħaddi mingħajru. Ġesu huwa fuq kollox Salvatur, hux vera, der fostna u preżenta lu nnifsu bħala il-Salvatur tad-dinja bil-mewt u l-irxox tiegħu. Għal darb'oħra l-Sadduċej għalilhom li għandkom bżonn mhux aktar miraklu ieħor. Għandkom bżonn taraw illi dak illi kien imħabbar permezz ta' Ġona l-iswa tiegħu ta' Ġona issa hija duplikata b'mod aħjar fiha nnifsi. Il għaliex kif kien qed iħabbar ripetutament kellu jkun tradut iflaġellat, mislub u wara 3 ijiem iqum minn belli mwiet. Ġesu għas-Salvatur qiegħed tirrifletti u taħseb fuq l-emejjel tal-mulej favur tagħna. Favur tiegħek. Illi kun kapaċi tgħid mal-Apostlu Pawlu jiena msallab ma' Kristu madankollu jien ngħix ma mhux jien, u Kristu jgħix fiha. U l-ħajja li ngħix issa ngħixha bil-fidi f'binalla li ħab lili u tali nnifsu għalija. Il-ġrajja tal-fidwa tagħna qiegħda tħalli impatt fuq ruħek. Qiegħda tinfluwenzak fil-ġurnata minn ġurnata l-oħra. F'Salm 111 naqraw kbar huma x-xogħlijiet tas-sit u ma nfittxihom minn dawk kollha li taxqu fihom splendidu u majestus huwa xogħlu. Il-kapulavur tal-Alla ma kienx il-ħolqien tad-dinja. Il-kapulavur tal-Alla għal-Kalvarju. Il-Kalvarju. Alla jidher l-aħjar, Alla jikkonvinċina l-aħjar bil-Kalvarju, l-ħaruf talla illi neħħi t-tnub tad-dinja. Xogħol wetta Ġesu, xopra ta' grazzja wetta favur tagħna, splendidu u majestus huwa xogħlu. Meta s-Sultan ta' Slaten miet għal nies vili bħalna biex jiksibna lih nnifsu. Għalhekk l-opri tiegħu ma nfittxija
ma investigati, studjati minn dawk kollha li taxu fihom. Għalhekk huwa fil-mandat tagħna illi aħna regolarment kull darba niltaqgħu madwar xiex niltaqgħu mal-kelma mqazza tal-Alla. Il għaliex hemmhekk għandna rekordju fidil ta' kull ma għamel il-mulej favur tagħna. X'għamel Ġesu? Ngħidilkom fil-qosor x'għamel Ġesu. Illi biċtejn injama bena pont mill-art sas-sema. Mhux hekk biss. Ma għalinix issa kull min irid jista' jgħaddi minn fuq u jmur il-ġenna. Ġesu wkoll qed ifittex in-naċ mit-tufa tiegħu mill-erba' tirkejn tad-dinja, mill-pajjiżi kollha tad-dinja, minn kull żmien, u qed isejħilhom u jiġborhom fih danu u jgħaddihom minn fuq dak il-pont. Huwa Salvatur illi kapaċi jsalva għal kollox, jsalva perfettament il-dawk illi permezz tiegħu jersqu lejn Alla. Mhux ta' bxejn illi nkantaw u feċni u xtrani bid-demm l-iżjed prezzjuż. Kien l-ewwel u li ħabni u kullu nur jistollu. Il-fidwa kisibli u għax-xorob u għall-kus.